Quddiem il-Parlament is-sibt filgħodu għad taqdiet ingħaqdu flimkien taħt il-kappa ta' għaqda ġdida imsejħa Relief li ħarġet manifest fuq il-legalizzazzjoni u l-irregolar tal-kannabis f'Malta. Fost l-oħrajn, Relief qed tipproponi li persuni minn 21 sena l fuq ikunu jistgħu jikkultivaw sa 6 pjanti tal-marijuana f'darhom għall-użu personali tagħhom. Il-manifest jgħid ukoll li l-Gvern jista' joħroġ qatt ta' liċenzji fosthom ta' klabb soċjali biex min ma jistax ikabbar hu l-pjanti ikun hemm min ikabbar il-pjanti f'ismu f'post magħluq. Filwaqt li sostnew li diġà sar pass il quddiem il-Gvern li ddikriminalizza l-użu tal-kannabis, fost oħrajn ipproponew li bħal fil-każ tal-alkoħol persuna li tikkonsma il-kannabis m'għandix issuq taħt l-effett tagħha. Preżenti għal din il-konferenza tal-aħbarijiet li fiha ġie misħuq li traffikar ta' droga għandu jibqa' penalizzat bl-aħrax kien hemm it-tabib Andrew Aġus li fl-aħħar sigħat sostna li twaqqaf milli jkompli jagħti tarif fuq l-użu tal-kannabis għal skop mediku. Onestament naħseb li kont qed nistennija għax it-tobba ma tantx ħadu pjaċir illi qed nagħti dawn il-lectures mid-dera u deret illi qisu qed nagħmel riklam tiegħi nnifsi. Ġifieri ma rajtix forsi rawa li inti għandek xi business interest f'das-suġġett? Hekk raw, ma jiena propjament l-interess tiegħi huwa li l-pazjent istrieħ mill-ġieħu u lin-nies li jitgħallmu iktar fuqha bħala mediċina u x'tista' tagħmel kif tista' tgħinhom it-tajjeb u l-ħażin. It-tabib saħaq fuq l-importanza li mediċini differenti magħmula b'mod regolat mill-kannabis għandhom ikunu aċċessibbli u jingħataw bi preskrizzjoni tat-tabib. Jgħid li f'ċerti każi biex pazjent jistrieħ mill-uġigħ bħalissa jkollu jipprova jġib din is-sustanza b'mod illeċitu, b'riskju li dak li jikseb ma jkunx iċ-ċertifikat li hu tajjeb għas-saħħa. Jiena naħseb li hija importanti ovvjament għax pazjent illi ilu jbati snin twal u għadu ma sabx rimedju għal kundizzjoni tiegħu u hemm ħafna kundizzjonijiet sfortunatament illi m'hemmx rimedju jekk ma jintużax mediċina magħmula mill-cannabinoids. Li dawn għandhom ikollhom aċċess għal mediċina b'mod regolata mhux iridu jmorru għand drug dealer. Tenna li l-Awtorità tal-Mediċini wkoll kienet qed tikkunsidra bis-serjetà l-introduzzjoni ta' mediċini ġejjin mill-kannabis għal skopijiet mediċi. Mediċini li jintużaw barra minn xtutna wkoll hekk kif inhu magħruf il-benefiċċju li jistgħu joffru f'ċertu każijiet.